L-investiment ta' 100 miljun euro minn Crane Currency li se joħloq 300 impjieg ġdid ra l-bidu tiegħu minn sempliċi email lill-Prim Ministru. Email il-kap eżekuttiv ta' Crane Currency bagħat lill-Prim Ministru Joseph Muscat. Bl-Amerikan baqa' skantat meta l-Prim Ministru irrispondi fi ftit minuti. Iddikjara dan Stephen DeFalco, il-kap eżekuttiv tal-kumpanija, f'intervista esklusiva mal-Gazzetta Kulħadd. Mal-Gazzetta DeFalco stqarr kif il-Prim Ministru qal li l-Gvern Malti huwa miftuħ għall-opportunitajiet ta' investiment u introduċih mal-Malta Enterprise, illi f'inqas minn 6 xhur biddillu l-idea ta' Crane Currency f'realtà. B'disin għall-faċilità mill-isbaħ f'Ħalfar, DeFalco jantiċipa li nies minn banek ċentrali minn madwar id-dinja se jiġu Malta biex jiddisinjaw il-flus li jmiss. Min barra l-kollaborazzjoni eċċellenti mal-awtoritajiet Maltin, il-kap eżekuttiv stqarr li l-kumpanija ddeċidiet tistabbilixxi ruħha f'pajjiżna minħabba il-ħaddiema ta' ħila u tesperjenza, minħabba l-attitudni ta' gvern pro-business u anke minħabba l-pożizzjoni ġeografika ta' Malta li toffrilhom il-faċilità li jkunu viċini l-konsumaturi fl-Afrika u l-Lvant Nofsani. Crane Currency se taħdem minn Ħalfar b'impjant modern, effiċjenti u tajjeb fil-qasam tal-istampar tal-flus. DeFalco stqarr li jinsabu eċitati ħafna dwar id-disinn taċ-ċentru ta' esperjenza l-konsumatur fejn jistgħu jikkollaboraw mal-konsumaturi biex jiżviluppaw l-iktar flus avvanzati.